Halleluja, għatu ċabċipa kbira li l-mulej saħwa. Grazzi Ġessu. Hallelujah. Everybody, and umubilif ringrazzaw il-mulej for favor. Let's give thanks to the Lord for favor. Ħanetkellmu on favor. We're going to talk about favor. Grazzi mulej, jitolbu mija jissa stess, saħwa. Mulej nirringrazzjawk ta' din id-diska, ta' dal-klim u tal-talenti u d-doni zbieħ li inti poġġejt fil-ġisem ta' Kristu. Mula għaddiż, grazzi li iktar minn realizzaw. Inti ċirkondajtna bil-favur tijak, favorixxejtna minħabba l-isem glorjus ta' Ġesu Kristu. Halleluja, halleluja. Grazzi mulej, kulħadd jgħid halleluja lil mulej. Grazzi Ġesu. Amen, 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 amen. Grazzi mulej. Mela bħalma tiġa għedna, morru iftħu l-Bibja. L-lejla xtaqt imwassal messaġġ. Number one, nixtieq nirringrazzja lil mulej, lil dawk kollha li ħadmu fuq dan il-video. U nixtieq nirringrazzja b'mod speċjali il-dawn l-uliet żbieħ ta' din id-dar ta' River of Love. Għanna lil Holly, Sharon, Janine u Gabriel. Li ħadu ħsieb, u mbagħad ovvjament il-mużika, Matthew. Għatu għom ċabċipa kbira, eżazaħwa vera. Dawnu maddoni li Alla poġġa fil-ġisem ta' Kristu u Alla iffavorixxa l-River of Love biex daw id-doni u maħutek li poġġu ħdej kull-jum. U inti ħdejhom ovvjament għax inti favoritu għu. Amen. Grazzi mulej. Kama minnkom ġili taħsbu fuq din il-kelma favor? Ġili xsibtu fuq din il-kelma favor? Taf li intom il-kelma favor, ovvjament, il-kelma favor aħna nejdu, bil-Malti ġili nejdu tamel favur. Pero l-kelma aktar bil-Malti li d-dur hija if-favorit tfisser. Li tfisser li inti preferut. Inti preferut. Li inti, xi ħaġa li toġobni fl-ispirtu hija l-kelma li inti tibrilla u tiddi. To shine xaħat qal, bl-Inglis highlighted. Aħna xi kultant meta nikdbu, meta tikteb, xi kultant taqbad il-highlighter u tiħhighlighter xi ħaġa, ħafna minnkom anke l-bibjek tagħmlula. Tagħmlula highlighter. Dan huwa dawk kollha jfissru l-kelma favorit. Highlighted. Tfisser bl-Inglis endorsed. Endorsed. Pero ħanilkom ħafna. Meta kolkom ċans ekkalarit fil-jiem li ġejjin ħanitkolmu iktar fuq da. Pero il-kelma favor hija f'ċerti skritturi l-istess skrittura għal-kelma grazzja. Kontu tafu? Kontu tafu li l-kelma grazzja u l-kelma favorit f'ċerti skritturi tfisser l-istess ħaġa? Kontu tafu di? Jiġifieri meta aħna naraw il-kelma grazzja f'diversi skritturi, ħalli morru per eżempju, morru fi ktib tas-Salmi, kapitlu 2, għam kapitlu 5, vers 12. Ħanaqra xilkom bl-Inglis, u ħanaqra bil-Malti wkoll. For you, O Lord, will bless the righteous. Inti mulej dbirek il-bnidem ġust. With favor, li din id-diska hija magħmula fuq din iskrittura, you will surround him or her as with a shield. Wow. L-bnidem ġust il-mulej jiċċirkundaħ b'tarka li inti if-favorit. Favorit. Inti għal-mulej highlighted. Tibrilla. Tiddi. Glorja lil-mulej. Tfisser li Alla lilek jendorsjak. Issa naraw xi tfisser ukoll. Tfisser li inti Alla immarkak. Alla markak. Idej Alla hija fuqek. Idej Alla hija fuqek. Imbosta skritturi u dal-messaġġ huwa biex ikun klim ta' kuraġġ għalikom eżaħwa biex jibnikom u jisaħħaħkom u jimlikom bit-tama. Fl-iskrittura
ħafna drabi aħna ninsew għax ta' spiss nużaw il-kelma grazzja ma l-kelma favorit kważi ma nużawha qatt. Però kull meta naraw il-kelma grazzja, pereżempju, ħammor pereżempju fi ktib ta' Efesin, skrittura li ħafna minna jafuha bl-ammen. Jekk intom tmorru fi ktib ta' pereżempju, Efesin, kapitlu 2. Kapitlu 2. Tejtek, vers 8 u 9. Intom salvi bil-grazzja. Permezz tal-fidi, u dan mhux bis-saħħa tagħkom, issa tagħmel sew, aktar tagħmel sens, għax dan mhux bis-saħħa imma b'don ta' Alla, mhux bil-opri biex ħadd ma jiftaħar. Issa, meta inti tpoġġi dik il-kelma minflok il-kelma grazzja tagħmel if-favorit, isimgħu għadi, intom salvi għax intom if-favoriti. Għax inti sibt favur quddiem Alla. Ħanilkom aħwa, ħafna dil-ġimgħa qed naħseb fuq għadi għax riċenti smajt xi priedka. U ngħidlek il-verità, kien hemm ċertu affarijiet li din il-priedka kien fiha mhux minn għandna taw xi ħadd minn din id-dar. Però meta inti tifhem li inti salvat bil-grazzja li jiġifieri inti salvat għax Alla favorik, isimgħuni. Dak li inti ġejt moti bħala don qatt ma tista' timmeritah. Intabtu xi ħaġa? Jekk huwa don, jekk huwa regal, mhux bis-saħħa tiegħek, mhux b'mertu tiegħek, mhux għax inti għamilt xi ħaġa tajba. Mhux għax thank you, our Google friend. Mhux għax bħalma tgħid Efesin, mhux għax jistħoqlok. Għax inti ġejt iffavorit. Jiena meta biex tifhmu intom iktar għal dawn l-affarijiet, intom li intom ġenituri, sewwa ommu missier. Jiena u inti, jiena nifhem llum ħafna iktar minn qabel, meta jiena kif nimxi ma' waliedi, mhuwiex bil-points, kemm jilħaq jagħmel points, kemm lesti jagħmel tagħmel timmarka dawk il-kaxxi. Alright, mela, jekk inti tagħmel daw il-kaxxi jiena nitimek. Jekk inti tagħmel daw il-kaxxi jiena nlibsek. Jekk inti tagħmel daw il-kaxxi jiena nipproteġik. Le. Għax huma uliedi huma tiġa jibbenefikaw minn favoritizmu iffavoriti bla kondizzjoni. Huma tiġa favoriti għax minn wilda minni. Minn ommhom ovvjament. Issa jiena u inti infavoriti, insibu grazzja, mhux għax aħna Maltin, mhux aħna mara jew raġel, mhux għax aħna ngħixu fl-Ewropa, u laqqas għax inti għandek ċertu edukazzjoni, jew għandek ċertu trawim, jew għandek ċertu werf, inti favorit minħabba kondizzjoni waħda. Għaliex Alla jħares lejk minn xamel u kompletezza, perfezzjona, ħallas bisħiħ sa l-aħħar qatra f'dak il-kalċi minħabba fek biss jiena u inti favoriti. Mokomaw, ħanejt xi ħaġa lil mulejtikom jagħtina l-koll revelazzjoni fuqha. Meta bniedem li jipridka l-Vanġelu, ovvjament inti tista' tallem il-Bibja mhux bil-forsa tipridka l-Vanġelu, mhux kull min jallem, mhux kull min jipridka l-Vanġelu huwa msejjaħ biex jallem il-Bibja u mhux kull min hu msejjaħ biex ikun teacher bil-forsa jipridka l-Vanġelu. Tifhmu differenza? X'inti l-Vanġelu huwa fil-Bibja, imma l-Bibja mhix kollha l-Vanġelu, hemm prinċipji tas-saltna, imma jiena nista' nagħlmek affarijiet imma xorta nħallik mitluf. Tidħol fil-Vanġelu biex tidħol fil-favoritizmu biex Alla jidħol biex inti tiġi favorit qudiem Alla, tifhmu xi ħaġa? Jiġifieri ħana ġa ngħidilkom iktar bażika. B'jekk inti tissib favur miegħi bħala Gordon, inti tkun ibni, tkun binti biex inti ssib favur miegħi. Qed tifhmu ġifieri b'jekk inti tissib favur miegħi bħalma jsibu ż-żewġ uliedi, dawn għax huma mwilda minni, iż-żerrija tiegħi, sewwa
huma iffavoriti diġà. M'hemm xejn li jistgħu jagħmlu huma li jistgħu jitilfu dak il-favur. Din il-Kristjani kollha naħseb jiena jistragiljaw fuqha għax aħna mdorrijin li inti irid trid timmerita xi ħaġa biex tieħu xi ħaġa minn Alla. Trid taħdem għaliha xi ħaġa biex timmerita. Qed tifhmu? Imma Alla bil-kontra, Alla favorik, ippożizzjonak biex inti tista' tiġi għandu u tirċivi dak kollu li diġà lesta minn qabel għalik. Ma tlabtuk xi ħaġa li għandek bżonn. Intom ma tifhmuha di? Mela inti għandek fid-dinja predikaturi għalkemm nemmen li hemm ċertu prinċipji li jiena u inti tajjeb li nitalmuhom u tajjeb li aħna napplikawhom ħalli dak li Alla għandu għalija u għalik aħna aktar nistgħu nibbenefikaw minnu. Jiġifieri l-kelma proprja hija tippożizzjona lilek innifsek biex inti tista' tgawdi iktar dak li Alla diġà lesta għalik. Qed tifhmu? Qed tifhmu xi ħaġa? Ħanerġa' nagħmilha fuq uliedi ħad tifhmuha. Meta inti missier u inti għandek ulied jew omm u għandek ulied, inti daw it-tfal mela inti taf li da ma qamx fil-għodu u kif qallek mami dadi għandi l-ġuħ, għandu l-ġuħ, mela inti tikol. Ara, ma qolulix li inti ħatikol. Min qabel inti tiġa provdejtlu l-ikel. Min qabel provdejtlu xilbes. Min qabel provdejtlu għal dak kollu li għandu bżonn. Lui li jrid jagħmel, li tfal tiegħi li jridu jagħmlu kuljum li m'għandhomx problema jagħmluha, jiġu għall platt. Sewwa xi kultant żewġ platti. Speċjalment dar raġel ta' quddiem hawnhekk. Sewwa. Allura hu m'għamel assolutament xejn li jagħmel huwa d-dadi u l-mami biex jibbenefikaw da minn dak kollu li daġa kellhom bżonn minn qabel u sabuh lest. Aħwa, dak kollu li inti għandek bżonn. Tiġa lest. Tiġa lest. Tiġa huwa tiegħek. Meta Ġesu qal lid-disċipli tiegħu merħla ċkejkna. Huwa l-pjaċir tal-missier li jtikom is-saltna. Huwa l-pjaċir tal-missier li jtikom is-saltna. Ma qalhomx isma' tidu tagħmlu hekk biex intom takkwistaw is-saltna. Imkien. Però sfortunatament ħafna jippritkaw hekk imsejjaħ Vanġelu x'trid tagħmel inti biex issalva. Kemm minnkom tafu llum b'revelazzjoni li jiena u inti ma tista' tagħmel xejn biex issalva, b'mertu tiegħek, bis-saħħa tiegħek, bl-opri tiegħek, kemm inti tajjeb inti? Xejn. Infatti tafu l-iskrittura di għax is-salvazzjoni hija kbira, l-Bibja tgħidlek li kapitlu 2 tgħidlek li aħna rċevejna salvazzjoni kbira. Is-salvazzjoni tibda meta titwieled mill-ġdid, minn hemm tibda s-salvazzjoni tal-Ispirtu. Mbagħad għandek is-salvazzjoni tar-ruħ u għandek is-salvazzjoni tal-ġisem. Salvazzjoni. Issa hemm affarijiet li aħna nistgħu napplikaw biex nippożizzjonaw lil nfusna biex nirċievu dak li Alla tiġa lesta. Dak kollu li inti lesta għalik, Alla tiġa lestjulek fil-pakkett ta' din is-salvazzjoni kbira. U għalhekk inti u jiena iffavoriti. Mela meta jiena u inti ngħidu aħna salvati bil-grazzja, jiġifieri it-tfal tiegħi jew tfal tiegħek, pereżempju, rajthom qed jistragiljaw fl-ilma u qed jerqu u diġà provajtilhom is-salva uomu. Mal-ewwel diġà taf li kien ħajkollhom bżonn salva uomu. U salva l-uomo huwa Ġesu. Qed tifhem hekk jismu salva l-uomo. Kollu kif anke le donne però, non solo noi uomini sono. Amen. Grazzi mulej. Meta jiena u inti ngħixu b'din ir-revelazzjoni li jiena u inti favorit, qed il-dik taħdek, qed lu inti favorit. Per eżempju, ħafna minnkom, kemm hawn minnkom illum fil-ħajja tiegħek qiegħda jew qiegħed li ma kontx toħlom, per eżempju, sa' 5 snin ilu li inti ħadkun fejn hawn inti llum. Mhux qed ngħidilkom biss ġeografikament bħala River of Love. Imma per eżempju fejn Alla birkek, kif Alla fetaħlek il-bibien għalik, kif Alla dak il-ġob li tajt dejjem kont tixtieq qalbek, li fl-aħħar ġi, li Alla forsi sablek il-ħinijiet, il-paga li dejjem xtaqt,
sablek id-dar li xtaq fl-aħħar mill-aħħar wara ħafna struggles illum il-ġurnata taf li għax Kristu favori kull li tallaq da fuqek għandek il-karozza tax-xewq li tixtieq qalbek. ħafna dawn l-affarijiet ma nirrealizzawhomx, imma aħna nidħlu fihom għax inti favorit minn Alla. Inti favorit minn isimgħuni aħwa, meta bniedem huwa favorit minn Alla, xejn ma jista' jagħmel l-għadu milli waqfek biex ma tirċevix dak li Alla diġà lestalik mill-qibed mill-bidu. Xejn ma jista' jwaqfek. Għaliex ma jista' jwaqfek xejn? Ħana jekk inti taqra l-iskrittura, ħafna minn nistalla, mhux ħafna, kollha, inkluż nista' ngħidilkom anke nies li aħna nafu f'din il-ħajja. Ħafna minn nies ġew ittorturati, ġew persekwitati, ġew trattati b'mod inġust, imma kif dejjem tarhom, għax aħna ħafna drabi naraw l-aħħar ir-riżultat tal-aħħar. Imma ninsew ħafna nies Alla minn xi xaddew x'ġielhom jirnexxielhom waqt li qed erqu fl-aħħar qegħdin fuq il-quċċata. Waqt li kienu ħdej il-ljuni, issa qegħdin ħdej ir-re. Waqt li kienu fid-dungeon u fil-ħabs u fil-umdità u fil-ktajjen, issa imexxu pajjiż. X'ġielhom wara dik l-avversità kollha jispiċċaw hemm fil-quċċata. Idejlek ġelhom dak li xejn ma jista' jwaqfu meta inti tkun iffavorit minn Alla. Meta tkun iffavorit Alla, xejn ma jista' jwaqfek. Infatti tantu hija kbira din ir-revelazzjoni ta' li inti I am favored with God, li inti ċirkondat bil-favor, li inti favorit minna. Tanti hija kbira din ir-realtà pubblika li meta naraw nies li d-dinja pereżempju għadet qalba minnek, inti tajt qalbek minnek innifsek, huwa l-favur Alla li jżommok jissom fil-wiċċ. Il-favur Alla jżommok, tidnejlek ħaġa oħra wkoll? Il-favur Alla huwa ħafna ikbar mill-problemi li inti qatt tista' tiffaċċja. Huwa l-favur Alla li qed iżommok vittorjuża. Huwa l-favur Alla li qed iżommok fil-wiċċ. Huwa l-favur Alla li ma ħallekx tereq. Il-favur Alla għaliex il-favur Alla ħanilkom bl-Ingliż. The favor of God over your life, it's much bigger than any adversity that you will ever face in your life. Il-favur Alla li jen fuq ħajtek huwa ħafna ikbar minn kwalinkwa avversità li inti qatt se tiffaċċja f'ħajtek. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Da ma jfissirx li għax inti favorit ma jkollokx problemi, ma jkollokx challenges. Min taf inti fil-ħajja tiegħek li ma kellux challenges? Min ma kellux challenges? Imma meta inti taf li inti favorit minn Alla, il-challenges, il-diffikultajiet li l-għadu jġib kontra tiegħek, minħabba li inti favorit minn Alla, tispiċċa xorta, titla fil-quċċata. Halleluja. Isu bħal dik, għabka ma minnkom ġil kalkom id-daki, dik id-daki jedu l-daki, meta kontu baby sek, jew kontu tfal, għaxuħt minnkom għadkom tilabu bid-daki, anka sallu minn Tifhum? Id-daki safrek, meta tkun qed tuħdu banju hekk, sewwa, dak għandu dak jara. Meta titfaħħa f'dik il-banju, tafali, din daki safra, tafasa kemm tafasa l-isfel, xarra daġa titla' fuq. Ting! Xut minnkom, għax intom il-favoriti minn Alla, intom bħal dik id-daki. Halleluja. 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 U tgħid, illa lu kif ħajrna xili. You're on your way up. Listen, remember this. Even while you're on your way down, God is working you on your way up. Halleluja. Grazie Ġesu. Gloria lil mulej. Anka meta inti tħossok sejjer l-isfel. Alla tal-bli xorta qed jaħdem xi ħaġa biex ħajġela jerġa' jtellek il-fuq. Grazzi Ġesu. Infatti dan il-favur li inti favorit minn Alla hekk l-għadu ma jaħmelix. Anzi tinnejlkom xi ħaġa ħanilkom misteru. L-Iskrittura tgħid li anka il-ħażin Alla jużah għal ġid tiegħek. Sew fil-Proverbi, sew fil-Ktib ta' Eżodu, dak li l-għadu jġib kontra tiegħek, Alla iddawru għal ġid tiegħek. Jiġifieri kważi xi kultant id-demonju
kien jaqbillu li lilek ma jmissekx, għax iktar ma messek ladu, iktar Alla tellek. Iktar lilek Alla tellek fil-wiċċ u ġelek tiddi. Alleluja. Da kollu aħna nsesaħwa. Ħana dikom skrittura vera sabiħa, waħda naħseb mill-iktar skrittura favoriti tiegħi. Mor fiktib tal-Lut kapitlu 4. Kulħadd jgħid jiena iffavorit minn Alla. I am preferred. I am favored by God. Jiena favorit minn Alla. Jiena markat minn Alla. Fil-ktib tas-Salmi hemm skrittura tgħidlek for you have been marked by God. Inti ġejt immarkat minn Alla. Halleluja. Grazzi Ġesu. Fil-ktib tal-Lut per eżempju, Lut kapitlu 4 vers 14 u anka vers ħankompli minnu, għax aħna maħnix assis, skużi, ver 15. Meta aħna għanna assis il-kbir, li juta s-sew kbir, assis li daħal fis-sew Ġesu Kristu, bin Alla, ħanżommu sħiħ il-fidi tagħna u nisqarruha. Għax aħna maħnix assis kbir li bajstax jader id-djufija tagħna. Imma għanna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħaners u mela, qalbna qawwija isma'wa di, kemm sabiħa di minn. Lejn it-tron tal-grazzja. Neħħi dik il-kelma grazzja, u għamelek. Lejn it-tron fejn inti taf li inti favorit. Wow. Ejja ners u mela lejn it-tron li minħabba fi Kristu taf li inti meta tmur qudiem il-mulej għal-bżonnijiet tiegħek, fit-talb tiegħek, fid-djufijiet tiegħek, fit-challenges tiegħek. Taf li Alla mhux ħajwarbek għax tiġà iffavorit. Għalhekk intom jiena u inti bħala wlied Alla nitkellem, għax mhux għad-dinja. Għad-dinja jistgħu jkunu ffavoriti once li jaċċettaw il-Kristu f'ħajjithom. Xi darba konna bħalu. Sewwa, u sa ċertu punt għad hemm il-grazzja tal-Alla fuq id-dinja sa ċertu punt għaliex minħabba l-grazzja li Alla tjuri lejn id-dinja permezz ta' Ġesu għadu Alla ma qereġ din id-dinja. Ma sfortunatament peress li ħafna għadhom ma rfuħx jew nkella għadhom ma jridux ma jistgħux jibbenefikaw minn dik il-grazzja minn dak il-favur li Alla lesta lihom. Ma jina u inti, għalek meta inti, jek tizbalja, għaw ċaħad zbalja? Xaru kaza. ħasa si komissazija. Dan huwa Vangelo ta' barra minnaw, Imma ħanikom xaħ, ġili għamiltu xi praspura u tejt ġeja xi sejjed ta' jew. Ġili għamiltu xi praspura u għed. U minn tidnejlkom xi ħaġa għar minn hekk. Issa di tagħmluwix liġi dal ħanejt, just a thought. Ma tidnejlkom xi kultant ninnota fil-ħati tiegħi. Xi kultant nagħmel xi praspura. U minn flok, nirringrazzja l-Alla ma ġiet sajjetta, tiġi barka. Dak mhux jiġifieri xi għamel il-ħażen ħajġi l-barka da. Imma għaliex Alla huwa tant twajjed, tidnejlek xi ħaġa. Meta jiena u wliedi jiżbaljaw, jew ġili jien żbaljajt quddiem ommi u missieri bħala tfal ukoll. Xorta temawni, xorta ħabbewni, xorta proteġġuni, ma kaċċewnix il-barra. Mux dejjem indimt mal-ajr, ġili għaddew jiem, ġranet, ġimat, qabel ma raft l-izbal tiegħi. Imma xorta aċċettawni għaliex konti favorit.
kont inti favorit. Għalhekk l-iskrittura tgħidlek li Alla ma jistax jiġġudika lid-dinja lissa għax hawn jiena u int. It-tieni l-Bibja tgħidlek li l-korla tal-Alla ma tistax tiġi għalissa għaliex jiena u inti maħniex iddestinati għal korla, għaliex għax kif jista' jkun Alla jeqret lil dawk li jaffavorixxi. Qed tifhmu? Issa jew jiddependi meta ħajsir ir-rapture, il-ħatfa. Jekk ħajsir fil-bidu, Alla jieħu l-Knisja u jitfa' l-ġudizzju l-kollha tiegħu fuq id-dinja. Jekk ħajsir fl-aħħar, ħajtfa' l-kollha fuq id-dinja u l-inna b'tali mod ħajjipproteġina minn dik il-korla bil-fors, għax il-kollha mhix iddestinata għalina. Għax aħna ddestinati għall-grazzja, jiġifieri ddestinati li jiena u inti minħabba d-dem ta' Kristu biss. Aħna favoriti minn Alla. Jiena favorit. Inti lil-uliedek il-ħadd ieħor tħobbhom ukoll. Imma l-uliedek dejjem għandek imħabb ikbar, bla dubju. And it's okay. Għax dik hija l-qalb tal-missier ta' li tħobb l-uliedek iktar. Sewwa, u jekk inti tara il-bnek jiġġieled ma' xi ħadd barrani, jew bintek ma' xi ħadd barrani, inti mhux ħadd tmur taqbeż għall-barrani l-ewwel u mbagħad tuħodha kontra. L-ewwel ħadd tipproteġi lil bintek, ħadd tipproteġi lil ibnek. Sewwa, se jkun ma żbaljaw, tpoġġihom frokna u tgħidlu oj, you were off there, hemmhekk żbaljajt, Imma għax huma uliedek, inti tiffavorixxihom, mhux qed ngħidlek tispoljhom, imma tiffavorixxihom. Amen? Alleluja. Meta il-favur tal-Alla qed jaħdem fuq ħajtek, pereżempju, jekk aħna nħarsu lej pereżempju Giuseppe. Giuseppe li huwa aħna ngħidulu mibjuħ minn ħutu. Kif Giuseppe li kien mibjuħ minn ħutu ġi irreġettat, però ħaġa interessanti. Giuseppe li kien mibjuħ minn ħutu eru għalih għaliex kien favorit. Ħanejlkom aħwa. Meta inti tkun il-favorit, id-dinja tara. Id-dinja tinnota. Jistgħu jgħajruk, jinsulentawk, imaqdruk, imma jafu li hemm xi ħaġa differenti fuq ħajtek. U jafu li jgħajruk kemm jgħajruk, jinsulentawk kemm jinsulentawk. Ikunu kemm ikunu kattivi, ma jistgħux jifhmu għaliex Alla jkompli jollik. Għaliex dak li għadu iġib kontra tiegħek, Alla ipattjulhom lura taf kif? Mela l-għand mistejk l-tifel, ħanolli iktar. L-għand li mistejk l-tifla, ħanolli aktar. Ħalli dak li inti għamilt, ħanużaħ kontra tiegħek biex dak li inti provajt waqqaf il-binti minnu, jew il-libni minnu, iktar ħanolli jassa. U għaraw l-istejjel tal-patriarki, tal-qaddisin, tal-profeti, jekk mhux kollha hekk. L-Iskrittura tgħidlek li Ġesu kiber fl-erf u anka fil-favur ma' Alla u mal-bniedem. Meta jiena u inti iffavoriti, number one minħabba Kristu iffavorit quddiem Alla. Kulħadd jgħid jien iffavorit quddiem Alla. Meta jiena nitkellem, Alla jagħti każ. Meta jiena nitkellem, id-demonju jagħti każ. Mela jiena iffavorit minn Alla. Alla jiffavorixni bħalma tafu kollha, it-tfal tiegħi huma tiegħi jiffavoriti fajnija. Però wkoll hemm li jiena u inti iffavoriti quddiem id-dinja. Issa ħanilkom aħwa. Id-dinja b'mod awtomatiku mhux iqumu filgħodu jgħidu jara llum nixtieq niffavorixxi lil dak jew il dik. Imma peress li l-favur t'Alla qed jaħdem fik, iġġielhom jagħmlu affarijiet lilek ma jafux għaliex qed jagħmluhom biex lilek jolluk. X'jiġifieri? Jiena xi kultant nintaqa' ma' nies, pereżempju, u ġej smajt stejjer. Pereżempju xi ħadd applika għal job, pereżempju naf il-wieħed hawnhekk, ħuna. Applika għal job ġewwa bank. Da ma kellux l-ebda kwalifiki għal bank. Applikaw bosta għal dan il-job u l-unika Kristjan li applika għal dan il-job u tawħ dan il-job jaħdem ġo bank. Li ma kwalifika ikkwalifikatu għal dak il-job. Zero. Jissejjaħ il-favur t'Alla fuq ħajtek. Amen?
Inti tmur għal job, tmur tagħmel job interview. Forsi jridu ċertu nies, jridu ċertu edukazzjoni, jridu ċertu kwalifiki. U inti tiġab li tmur b'qalbek tgħid dan aħna bil-Malti ngħidu ħan it-tanta xortija. Imma mhux xorti qed tittanta, kont tagħmel huwa qed tattiva il-favur tal-Alla fuq ħajtik. Għaliex il-favur tal-Alla jaħdem bil-fidi. Il-favur tal-Alla jaħdem bil-fidi, jiena nemmen li jiena favorit. Ħanilkom aħu, taf kemm intqajt ma' nies. Infatti, ngħidilkom xi ħaġa oħra. Meta jiena ġejt Malta, kien hemm żewġ pastors f'Malta li għadhom ħajjinu l-mulej birikom, li meta tilhom il-mulej għalli biex immur fuq it-televiżjoni ta' Malta, taf kienet ir-reaction tagħhom? Kif jista' jkun? Stana ftit, qed ngħid, dawn m'għandhomx istess DNA spiritwali tiegħi. Daw kif qed jiddu bida. Meta jiena mort biex nibda programm, I was, kif jgħidu bl-Ingliż, flabbergasted. Taf kienu jagħmluli, kienu jagħmluli it-tron u jpoġġu l-kuruna. Għax kif mort biex nagħmel programm, għaluli iva u ħassejt għamluli tapit l-aħmar men. Għad illallu kienet daqshekk faċli. Ma għaliex kienet faċli? Għax flus ma kellix kien xi ħaġa bil-fidi. Kien pasta fidi. U il-flus ma kienu żgħar, infatti l-ewwel żerja television kien jisimha Fiat Fire. X'kelli Fiat Fire u biħħejta. Kont daħħalt 1000 euro minna, tajt id-deċma u minna ħallas l-ewwel żewġ programmi. With fire it started, the ministry on TV. Vera, kelli Fiat Fire biħħejta. U għet mulej diħa nizraħħa għal-ministeru. U meta mort, għallu li tista tibda minn ġimgħa jina għadħa. Sak faċli. Taf kam għallu li f'Malta ma xekja. Illa ballu. I tell you, the favor of God was working for me. Il-favor talla kienet jaħdem u ilu jaħdem fuq il-television 15 sena. U l-konti jiddajem jħanħalsu. Ovvjament huwa xogħol talla. Alla jiffavorixxik mhux biss biex ikollok dar sabiħa, tajjeb li jkollok dar sabiħa u jekk tixtieqha il-mulej tiegħek. Mhux biex ikollok biss karozza sabiħa u jekk tixtieqha jagħtilek. Imma biex inti tiddi għal Kristu f'din id-dinja. Bħalma jiena nħu pjaċir meta nara l-uliedi fiżiċi, naturali u anke l-uliedi spiritwali bħal din l-oħt hawnhekk u din il-bint spiritwali li nara tiddi u inti tħu pjaċir. Tixxokesjom, tiħu pjaċir tarom jiddu għal-mulej. Amen, ekkalla bl-aktar mod ħafna iktar, iħobb jara li l-ulidu jiddu fid-dinja. Għax huma huma uliedi. Nuhu pjaċir meta narom ikollhom suċċess. Alleluja, isimgħuni Kristjani, tistħix u tibżax milli jkollok suċċess. Is-suċċess huwa parti mid-DNA spiritwali tiegħek. Amen, imma ftakar. Mhux għax int bravu u għax inti jaref u għax int għandek ħafna skola, issa tajjeb ċertu affarijiet huwa tajjeb li jkollok ċertu affarijiet, imma ftakar inti jiena naf ħafna nies. Bl-iskola daħluni mill-lat ta' edukazzjoni daħlu forsi li xogħol oħrajn minn butu joħorġu oħra minn tant għandhom it-tri wara semma mal-kamandi mhux bħażin ukoll. Imma huma tant huma bravi akademikament, imma men huma broke, huma depress, huma ma jistgħux jisibu job. Ħala. Għax mhumiex immarkati bil-favor talla. Mbagħad tmur int u tgħidlu jiena laqas għandi jew level wieħed ta'. Ma nafhem xi ħaġa fuqek. Ejja prova. Dak x'kien? Dik li ma kwalifika mill-li ma università ġiba. Tissejjaħ il-favur tal-Alla li inti favorit minn Alla. U l-favur qed jaħdem miegħek u qed jaħdem għalik anke qabel ma tiftaħ qalbek. Halleluja. Grazzi Ġesu. Kemm aħna imberkin u favoriti minn Sidna Ġesu Kristu. Amen. Gloria lilek mulej għaddi. Satu ġabġiba kbira l-mulej. Luqa kapitlu 1, vers 30. Il-Bibja tgħidlek, u l-anġu tal-mulej Alla. La tibżax Marija
Għaliex inti vers 30, Luke 1:30. Għaliex insibt favur qudiem Alla. Isimgħuni, hemm ċavetta hawnhekk hawn ċavetta. Aħna nafu li Marija ovvjament hija Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem. Intom ġieli inta taħseb li Marija ta' 14-15 sena, xi ħaġa forsi għalla snin, taħseb li xi darba għaddila mill-kuruturi ta' moħħa li din ħassir minn Messija li ben Alla l-ħaj. Liema università marreddi biex tikkwalifika. X'tip ta' servizz għamlet fil-Knisja biex tikkwalifika? X'tip ta' servizz għamlet fit-Tempju biex tikkwalifika? Imma x'Alla favorija u Alla marka bil-favor tiegħu. Alla ikkwalifika. Meta Alla jiffavorik, Alla jikkwalifikak. M'għandek bżonn l-ebda kwalifika oħra jekk jikkwalifika Alla. Però jekk ma jikkwalifikax Alla, l-ebda kwalifika fid-dinja ma tkun biżejjed. U xi ħaġa oħra sabiħa. Meta inti tkun taf li inti favorit minn Alla, isma'w min jifhem, min jara f'din b'revelazzjoni li inti favorit minħabba li Alla tefa' fuqek u fuqi minħabba fi Kristu. Ma tistax tkun gburi għawa, ma tistax tikbillek rasek. Jekk vera tifmu dan, għax inti taf li mhux b'mertu tiegħek. Tifmu l-bnidem li kibrit lu rasu jew kibrit la rasa għax Alla tjużhom. ħanejdlek insejt minn fejn ġejt. Ma nistax jiena nirringrazzja Alla llum il-ġurnata wara snin. Fejn kont qatt noħloma jiena fil-kuruturi ta' moħħi, meta jiena kont ballerin, intiru nagħmel il-ġettejż u nolli n-nisa jekk fuq waħda. Halleluja. Vera ta'? Mhux in-nisa kollha ta'? Għalek għadni ħajax kon nazal li muħed nazal. Konnu pjaċiri, kon badaw nollija, kon għodni posa. Halleluja. Kif, għara għajd li wara daw snin kolla, jiena il-mulek kien ħajja f'dan skużani mulli tuħuġali, fil-ġenta moħħolla li ħajtini ministeru li f'7 nazzjoni. No, it does not make sense. Ma għazek ikollok jina għandi dottorat, imma mux id-dottorat. Mux id-dottorat. U għal-favur tal-Alla. Alla fil-grazzja tiegħu u għal-glorja tiegħu ma ħaġa li ku Alla mulej. Halleluja. Halleluja. Mux vera, għajja kamon, titkun miġnun. U jina nemmen li Alla miġnun. Issa miħajqa ta' dil-bicċa u ħajtarax għalla pastor Gordi. Għalla miġnun. Lema, miġnun, imur il-mut, għalla dewa tijosi. Exactly. Uwa miġnun warajk. Miġnun warajk. Inti taf li Alla miġnun warajk. Min sab l-Alla? U sab li l-ek jew insib li lu? Għaxin kol mitluf u laqqas kont taf li kol mitluf? Kontet todos. U f'daqqa waħda ħarġet u għalatek minn xarek. Amen. Dak mux ġen. Dak huwa l-imħabba ta' mal-affarijiet tal-ġen. Il-Alla ġili għattilu jena għattilu mulejtlu you are mad. You're crazy. Darba kont l-Amerika l-ewwel darba li għattilu di. Għatlu mulejtlu I think you're crazy. Għatlu you're mad. Wara ftit sekondi taf nisma minn għandu. Mux bieċajded nejdilkom. Għattilkom iġaw minnkom tiftakru. Għalli I am madly in love with you, son. Għalli vera. L-imħabba tal-Alla għalik tanti favorixitna l-inna li u lilak fi Kristu. Li laqqa saħna, aħja itlob l-Alla biex tikber fil-revelazzjoni daħħadi. Kemm inti favorit. Kemm aħna favoriti. U għalek jħasra povri dawk il-lek msejħa ministeri li jwaqqaw ruxmata kundanna fuq il-poplu tal-la, mux għadnejlek il-ħazin għamlu. Le, l-ħazin u għabħazin. Imma inti maħbub, ma tistax taf li inti ma tistax titlef għat l-mħabba tal-la. Taf li inti għat ma tistax titlef il-favur tal-la, għax huwa don, mux għax inti kwastajtu. Taf li skrittura tejlek li aħna ġejna motija abbundanza ta' favoritizmu. Ek ta' tfisser krazzja.
Romani kapitlu 5 vers 17 hekk tgħidlek ta' li aħna rċevejna abbondanza ta' ġustizzja u ta' favur, grazzja. Ġifieri jiena tant jiena favorit. Meta jiena ġili ntqajt maħwa, meta kont għadni Bible College, kun jgħidu li brother don't become a pastor. Ngħidulhom don't worry, I don't want to. Kemm xtaqt li qatt ma fis-sens mill-lat naturali żgur qatt ma kelli il-ħolma li nsir pastur. U kienu jgħidu li issirx pastor inta? Tħobbix rasi. Ma ħanilkom aħwa, il-favur talla fuqek qed jaħdem anke inti meta inti rieqed. Meta inti tkun iffavorit minn Alla, hemm nies qed jaħdmu fuqek li jint biex jaraw kif jolluk. U ma jafux għalfej iridu jberkuk. Iridu jiġu għandek biex jisaqsuk. Iridu jisimgħu x'għamilt biex inti tkun għaliex inti daqshekk kif favorit. Meta jiena mmor trejma l-Amerika, il-mulej forsi xi darba tina l-grazzja mmorru grupp l-Amerika Rejma. Meta inti tara l-kampus ta' Rejma, taf x'tajt? Il-favur tal-Alla żgur huwa fuq dan il-ministeru. Taf x'jgħidu meta nies jiġu River of Love? Pastors oħra ngħidilkom. Taf x'qalu li meta ġew il-grupp ta' pastors reċenti? Qalu li for sure the favor of God is on this ministry. For sure. Ma jfessix li ma tgħaddix minn challenges ta'. Kull min huwa favorit minn Alla, kollha jgħaddu minn challenges, kollha jgħaddu minn battalji, kollha jgħaddu minn sfidi, imma kollha jisservu biex iktar tiddi għax inti favorit minn Alla. Halleluja. Gloria lil Mulej. Thank you, Jesus. Gloria lilek Abba Missir. Alla iċċaqla oħrajn biex ibirkuk. Ħalli ċertu affarijiet li anka ċertu nies li jagħmlu biex jippruvaw iweġġawk. Ħanilkom aħwa, bis-sewwa jew bid-newwa. Anka il-fatt pastor pereżempju mill-Amerika qalli kemm nixtieq li kieku jiena jgħidu fuqi bħalma jgħidu fuqek? Kemm nixtieq li kieku kitbu fuqi bħalma kitbu fuqek? Nifhem għaliex qed jgħidli hekk, ta' mhux għax qed nieħu pjaċir. Imma għaliex huma dawn l-affarijiet, ismawni, Alla il-currency Alla jbiddel l-affarijiet hekk ara. Bħalma diġettilkom. Mela il-bniedem l-għadu jippjana kif ibaxxik. U Alla jgħidlu dak idawru biex iktar lilek jollik. Għalhekk inti meta jiena u inti favoriti minn Alla, xejn ma jista' jwaqfek. Għax il-favur tal-Alla fuq ħajtek huwa ikbar minn kwalinkwa ċirkostanza li tista' tiġi kontra tiegħek. Fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Ħanurikom xi ħaġa fil-ktieb tas-Salmi 16, Proverbi 16, morru hemm Proverbi 16. Proverbs 16. Grazzi Ġesu. Thank you, Lord. Proverbs 16. Kulħadd jgħid jiena iffavorit minn Alla. Il-favur tal-Alla jiċċirkundani bħal tarka. Halleluja. Bħal ma għamel Marija om sidna, il-favur tal-Alla wkoll jipproteġik minn kull biża'. Darba kelli rivelazzjoni. Meta kont għadni Rejma ġewwa l-Amerika. Fejn hija dik l-iskrittura Ġeżaja? Proverbs 16 what? 7? Meta kont għadni l-Amerika. Min joġob lil mulej bil-imġiba tiegħu ukoll ma l-edewwa jżomm is-sliem. Bl-Ingliż nippreferi aħjar. When the ways of a man are pleasing to the Lord, he even makes his enemies at peace with him. Dak ma jfissirx li l-għadu li bil-fors daqqa waħda ħisir uħobbok ta'.
bħalma tgħid fil-ktieb tas-Salmi kapitlu 23, x'tgħidlek? Huwa jħejji tejba mejda u fejn? Quddiem l-edewwa tiegħek. Jiġifieri l-istess nies li d-demonju juża biex jipprovaw ikissruk ħajkunu l-istess nies li ħajarawk li Alla ollik. Bħalma l-għadu uża niesu biex jipprovaw baxxuk u jkissruk, Alla ħajuża lil daw in-nies biex iħarsu lejk u jgħidu dak raġel, dik mara, żgur jitalla fuq ħajjithom. Il-favoriti minn Alla. Grazzi mole. Meta jiena kont għadni rejma, f'sentej fi knisja ta' 8,000 ruħ, kważi kulħadd kien jaf jew min jiena jew jafni personali. Għax kont impoġġi quddiem, hemmhekk ara l-ewwel żid, u kont cheerleader tal-pastor tiegħi. Halleluja, praise the Lord! U kulħadd kien jaf dak li halleluja. Hekk ngħidu li, hey, halleluja. So, vera. U niftakar darba kien hemm konferenza. U l-Knisja ovvjament hija humongous, daqs jisu mort xej ground. U fuq section minnhom, dil-konferenza kienet konferenza speċjali, u kien hemm min nies popolari kollha li nara fuq God TV. Fuq God TV. Joyce Meyer. Ma nafx kemm kien hemm nies. Rux ma ta' predikaturi li inti naraw fuq God TV u dejstar kienu hemm. Tidnejlek x'ħassejt? Ħammur impoġġi jdejhom. Dik hija l-klassi tiegħi. Għax ħassejtni, kont naf. Isar ħejla, il-ħass u mela l-ħass. Xorta hekk inti, li inti favorit. U kien hemm ħabib u waqt il-muli qalu li le tmurx hemmhekk għax hemmhekk ta' dawk qedilhom jiena bħal dawk ħamur hemm. Amen. Tgħid li imma din mhux gburija, din hija revelazzjoni li inti tkun taf li inti mmarkat minn Alla. U jiġri x'jiġri xejn u ħadd ma jista' jbaxxik. Ħadd. Infatti, anka meta naraw, pereżempju, l-istorja ta' Mosè. Bibja tgħidlek Alla favorixxa l-Mosè. Mela intom tafu Mosè, meta twieled Mosè, Farawni prova joqtlu. Ommu u ħutu missieru ħbewh f'ċestin u tfawh ġa xmara għaliex sab favur f'għajnejhom u quddiem Alla. Meta instab mit-tifla tal-għadu li prova jaqridhom spiċċa isponsorjaħ l-għadu. L-istess għadu li prova jaqirdu kabru, edukaħ, temaw, naddaflu l-patata mill-koko, ħalliħ jila fuq it-tron tiegħu, għala, x'għamel? Għax kien favorit minn Alla. Kien favorit minn Alla. U meta anka meta kiber u mbagħad Alla sejjaħlu u qallu nsejjaħlek biex inti tmur teħles il-poplu tiegħi mill-Eġittu. Kien hemm oħtu li għamlet żmien għelet għalih. U l-Bibja tgħidlek li anka dak li qalet oħtu fis-sigriet Alla dak huwa ibni, dak huwa l-qaddej lina favori. Ħanirkom aħwa, hemm nies li lkom forsi jgħidu kontra tagħkom jixtiequlkom id-deni. Tinejlek kif Alla tidawwara, kompli jgħid fuq binti, ħanolli aktar. Kompli jgħid fuq ibni, ħanolli iktar. Għax inti midluk bil-favur tal-Alla. Halleluja. Meta Daniel, il-profeta Daniel, Alla sejjaħlu u baqa fidil il-mulej jitlob lill-Alla anka meta ħarġet il-liġi u d-digrit li ħadd ma jista' jitlob lill-Alla ħlief lill-Alla tal-pagani. Ma jistax jitolbu lill-Alla, ħadd ma jista' jidher u da baqa fidil lill-mulej. Ġew l-dewwa tiegħu
يكشفوه بيش من اليوم هيبرافوا يقردوه. تفاوه في الدنجن. شو يقولوا الدنجن بالماء؟ لارينا لار فيكنا من اليوني. ماشي الفافور تلا كين فوق حيته لليوني صاروا بوسيكيتس. وسباو سبتشاو المحدة وفورسياو من يايت اما داك عش فورس ما كلهمش جو. برا فتيت سيات ورا كلهم بوفيه صحيح. عشان بعد داوك الاستاس اللي بروفاو يدفعوا واكوزاو للدانيال باش يقردوه وتفاهموا لليوني. متى الري را شامل لالة دانيال ما دانيال قال باللوم القديم البايس كله هيقضي للالة دانيال. والدوك اللي جابوه لدانيال قديمي اتفاوم في الدنجن تالليوني وعملوا بوفيه منه وكلهم كلها. مش عشان ما كلهمش جوه لليوني، اما ياك انتي الفافوريت من الله لبدا اليون ما يستيمسك. هللويا. جلوريا للجسوع. جلوريا للمسيح. Hallelujah. Thank you, Jesus. Blessed be the name of Jesus. متى نراو بوستنس أخرى. Piano, come. Worship, come. متى احنا نراو ناس بحال أستر. أستر اللي كانت تلفت اللمة المسيرة. مين تحسب لي قاد كان يديله من الكورتورة تمخها للدين المرأة. أستر تفايلة. ليش دربة كانت تكون المرأة. Now, this has so much prophetic meaning for me. لزجور خافنا منكم ما شمويش ومش هندي لكم. إبوانار. إما this is a king. ليالا يعلى الشخص بيجي سبيتشا يريبليس يا تفايلة ماري يبوزيشنا في بالاتس بلا كواليفيكي تلفت اللمة والبسيرة زار كلا للشخات يتشريا موردكاي يسابورتيا بيجي تسبيتشا in the courts of the king. بيش بالفافور اللي يالا بوجه فوق حياته تسبيتشا تفدي بايس. من ياف كما منكم اللي يالا اتي بوزيشيونا. هنلكم حاجة. هنلكم شي حاجة بروفيتيكا خلوها فوق الشكفة. أمنيس اللي منحبة فيك الله حيعلى. بيش يبوجي ليلك. Let me say this prophetically. There are people that will be plucked out because God is about to replace one of his sons and daughters who have been highlighted with supernatural favor so that his plan, his kingdom will come to pass upon this earth. That's a prophetic word for somebody and for everybody in the mighty name of Jesus. شنو شغلك؟ زم قلبك الملي. كومبلي فخره. كومبلي رينغراتسياه. متى لفايت ما يعملوا سنس. تحسب دولة لفايت عملوا سنس على استي. تحسب لدولة لفايت عملوا سنس على ديبورا على موردكاي لستسويخت اللي ريت يقتلوا يسبتشا او يطلع بلستس انقصة للستاليلو على داك يستاهل الفافور ديفين تلا فوق هايتك. خليني لك قهوة. عندكم شي حاجة تلبزها مش عليكم على من يبوتكم. الفافور تلا فوق هايتك داك اللي يريدوا عليك يجي فوقه. I'm going to say this in the realm of the spirit. I decree it. Don't touch the favored ones of God. وداك اللي انت تيت كونترا راجل تلا ومرة تلا فافوريت من الله او تاتنت اش جاي خسات
يحيبلك. Grazie Gesù. Grazie Gesù. زوم قلبهم kompli fittex li twettaq dak li jixtieq il-mulej f'ħajtek. U għejdlu mulej bħalma qalet Marija, għamel minni skon kemm dak li trid int mulej. Mhux x'naħseb jien, x'irrid jien. In-nies kollha Alla għal snin qabel u anka l xi wħud ġranet qabel, għal xi wħud anka sija qabel. Hemm nies li Alla biddilhom id-destin divin ta' ħajjithom f'sija. Bħalma jgħid bil-Malti, riħta sija, ingħadda f'qija. Għalhekk żomm għajnejk fuq il-mulej, żomm qalbek safja qudiem il-mulej, kompli jifraħ fil-mulej, kompli jolli lil-mulej Ġesu fil-ħajja tiegħek, tħalli qatt titlalek għal rasek, dejjem għamel dak li huwa sew u integru qudiem Alla. Alleluja. Grazzi Ġesu. Mhux moħħok fuq jew oħtok moħħok fik. Inti ħalli inti twettaq dak li Alla għandu għalik, ħalli l-favur Alla fuqek ikompli jaħdem. Għaliex inti diġà favorit. Alla diġà highlightjak. Alla bl-Ingliż ħanidikom din l-istorja, di storja vera ġat lili. Meta jiena qabel ma mort, mela jiena kontet nisfen mal-kumpanija Bale Oklahoma. Fit-1997, 98. Kont l-aħħar kumpanija li sfent magħha Bale, Minnesota. Qabel ma mort Minnesota, sena qabel ma mort Rejma. Niftakar il-mulej kien għalli ftaħtlek il-bibin biex tmur fin-nord tal-Amerika, sa din kelma profetika li għandha x'aqsam mal-favur Alla fuq ħajtek u fuq ħajti. U l-mulej għetlu mulej ħanilek kemm kbira dil-kelma qed nirrealizza sa stess. Mamma mia kemm kbira dir-realtà. Meta l-favur Alla fuqek. Meta l-mulej għalli ħanibatek il-nord u jina nibża mill-bart. U n-nord Minnesota, meta mortem il-snow, xuħut minnkom jtaqqa fuqhom, ħadd ma jsibek. Ħolli tisparixxi żgur. Ħolli, fejn? U oħrajn bħala, mhux għax jiena ma forsi jibqalet għawin. Someni. Somma, meta mort, għetlu mulej ħatibatni fin-nord għas kemm kesħa. Bellaħni l-mulej. Tinejlkom xaħalli? Għalli minħabba fik, it-temp mux ħajkun l-istess. Naw, tista titħaq, tista tizzufjetta, tista tagħmel li zikkola trid. Dik mhix dawa, vera. Sewwa. Għax ċertu affarijiet li meta inti tkun iffavorit minn Alla, u nut li tipprova tispjegahom, temmi ġamel li trid. Imma il-mulek għalli vera. Għalli ħanibatek Minnesota, għalli għax irrid nibda nonfoħ bl-Ispirtu Santu għal-revival minn nord. Issa dak ma kienx fil-kurituri ta' moħħi, infatti l-qasit timur jien. Qasit timur. Għetlu n-nord, għas kamem kesħa mulej, nobboda l-kesħa, u mux kesħa kjoġbok, kesħa ta' kesħa silġ daqs dinja. Kon ikun -40, mur immaġina għas il-freezer dijak -40. Tuħu nifsi għasil, tum. Da, bisseda nelek, -40, da. Jek tmur tamel pipi barra tisbit. Imma mux il-pipi bis kollox. Sawa? Vera, biseda nelek, -40 min! Naħseb laqas il-friza ma hija -40.
tant kien ikun kesħa li ftit sekondi barra tibda taħseb li wiċċek qed inqasamlek. Bis-seta ngħidilkom ta' kien ikollhom frostbites meta toqgħod ħafna barra. Għatlu hemm ħatibatni mulej. Għalli minħabba fik nagħti glorja lil Ġesu, kollha glorja lil mulej. Għalli mhux ħatkun daqshekk kesħa. Jiena mort, beda Novembru bdejt il-kumpanija minn Settembru sa Ġunju. Meta mort, għax għalli wkoll l-Lord għalli il-kelma tal-Mulej kienet għalli I want to also use you to usher revival there. Insomma, kont rajt il-kumpanija kollha tal-Beleja tuħajjithom il-Mulej. Tnej minnhom illum qegħdin full-time ministry. Kont bdej knisja mek minn marit nibda knisja. Meta inti tkun il-favorit minn Alla, jiġru affarijiet li laqas pjanhom. Għax il-favur tal-Alla jiġri warajk. Ma tagħmilx effort. Affarijiet jibdew jiġru fajda wow, kif qed jiġri x'għamil biex jisħoq lejjek jien. Tifhem ma jisħaq li xejn. Tifhem? Jiena bniedem naturali bħalkom u mela Kristu ħafna iktar minnkom. Sewwa imma meta mort qedtilhom mort knisja partikolari kienet simili River of Love. U kif mort l-ewwel darba għalli għejd il-pastor li ħanitfa' revival tiegħi minn fuq ħaf din il-knisja u minn ġewwa n-nord. Għax dak iż-żmien kien hemm ir-revival tas-South ta' Pensacola, ma nafx jekk tiftakruhx. Sewwa u mort ngħid il-pastor u jiena ġew qalbi qed il-mulej jiena ħammur ngħidlu jiena għad mitħalt hawnhekk. U nispiċċa qedlu għalli brother għalli dak li qed tgħidli aqsmu ma' knisja tgħidx kemm nitolbu għalih biex iseħħ. U x-xerjajtu ma' knisja kollha. F'sena rajt il-kumpanija kollha tal-Beleja kollha aċċettaw il-Ġesu Kristu bit-tabib u bit-terapista tal-ballerini u bit-tifla tiegħu wkoll. Jaċċettaw kollha l-mulej. U bdejt Bible study ġewwa d-dar tiegħi, nies jinħelsu, nies ifiqu. Grazzi Ġesu, li bdiet knisja. Mbagħad tajt tal-pastor. Ma meta mort hemm xi ħaġa tal-għaġeb, vera għadda Jannar u għadu ma mel l-ebda snow. Għadu il-xitwa da ma bdix, Minnesota da ngħidu għana. Mux il-Malta, dejlek mux ħajamel snow, dejlek mux ovvja. U meta għetlu l-mulej għetlu, tista' tgħid li mulej għaliex għetli dil ħaġa partikolari li temp mux ħajkun kiesaħ, tlu aħjar għetta tal-weather forecast, kien iktar jagħmel impressjoni minni. Għalli minħabba li jiena markajtek u qed nautentika il-favur talla fuq. I'm authenticating my work over your life. That's called being favored by God. And all the glory belongs alone to Jesus Christ the King. Hallelujah. Hallelujah. Kulħadd ibaxxi rasu. Lejla inti smaj dal-kelma, il-mulej irid jkun raġġik, irid jibnik, u ma tagħmilx differenza milli ma' background ġej, ma tagħmilx differenza kemm għandek edukazzjoni jew kemm għandek flus jew kemm m'għandekx minn xejn da kollu. Jekk inti iben u bint fi Kristu, inti favorit. U l-favur talla qed jaħdem għalik u qed jaħdem fuq ħajtek għax inti maħbub minn Alla b'imħabba tal-ġenna. U kol ma tittamel, jammulej, jiena irrid nippożizzjona ruħi biex dak li inti għandek għalija inwettqu kollu. Ma bdejjem fuq kollox, nagħti glorja lilek u biex is-salna tiegħek tiġi avvanzata u rida tiegħek isseħħ fuq l-art. Kaw xi ħadd illejla li pastor kelli bżonn nisma' kelma bħal din lejla biex inkoraġġik. Grazzi Ġesu. Kulħadd iqum bil-wifa. Kulħadd ipoġġi idejk fuq qalbek u għid it-talba warajja. Dit-talba li ħatejt, ħadd biddillek ħajtek illum. Dit-talba li ħatajt warajja minn qalbek ħadd biddillek id-destin ta' ħajtek illum. Meta inti favorit minn Alla,
m'hemm xejn x'tista' tagħmel iktar int biex tkun il-favorit. Diġà il-favorita, diġà favorit. Maħbub, inti ma tista' tagħmel xejn biex takkwista. Li tista' tagħmel tippożizzjona lilek innifsek biex tirċivija, biex tattiva f'ħajtek. Kulħadd jgħid it-talba. Illum issi qaddis. Grazzi tal-imħabba kbira tiegħek. Bis-saħħa tiegħek mulej u b'mertu tiegħek mulej. Biss, mhux bis-saħħa tiegħi. Mhux mertu tiegħi. Inti taf li ndajjef, di taf li mingħajrek mina xejn u ma nista' nagħmel xejn. Ma x'inti immarkajtni u għax inti iffavorejtni, iffavorixxejtni mulej Ġesu. Grazzi li l-favur tiegħek qed jaħdem fuq ħajti. Jagħmel x'jagħmel għadu, il-favur tiegħek huwa ikbar. Jagħmel x'jagħmel il-bniedem kontra tiegħi, il-favur tiegħek fuq ħajti huwa ikbar. Il-favur tiegħek mulej iżommni, jipproteġġini u ngħix bil-konfidenza li jien favorit. Quddiemek u Alla qaddis. Mhux b'mertu tiegħi. Ma dan kollu b'mertu. Ta' Sidi Ġesu Kristu biss. Ta' dem qaddis li u xeret għalija. Meta sar ikkapuljat fuq dak is-salib minħabba fija biex jien nista' nkun il-favorit. Abba Messi. F'kull ħaġa li ngħid, f'kull ħaġa li nagħmel, irċievi glorja u tifħir. Grazzi li inti kull jum qed taħdem fija u tippożizzjonani anka taqla nies minn ġo ħajti. Taqla nies fis-soċjetà biex tpoġġi lili, biex is-saltna tiegħek u r-rida tiegħek isseħħ u ssir. Mhux għall-glorja tiegħi, ma l-glorja tiegħek mulej. Għax din id-dinja hija tiegħek. Din il-ħajja hija tiegħek. U għalhekk bħal Marija ngħid ħajsir minni skont kemmtek għax jien il-favorit minn Alla li jista' kollox. Permezz ta' Sidi Ġesu Kristu u l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen. Issa, f'isem Ġesu Kristu kulħadd kull skema tad-demonju, kull spiritu li ġie mibgħut kontra tiegħi, kull saħta li ġiet mistqarra kontra tiegħi, titkisser u nġiba fix-xejn bil-qawwa tad-dem ta' Kristu u bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu. Għaliex jien iċ-ċirkondat b'tarka ta' favorizmu, favoritizmu, il-favorit minn Alla bħal tarka li tiċ-ċirkondani u l-ebda arma msawra kontra tiegħi ma tista' tirnexxi. F'isem Ġesu, xitan neħħi jdejk minn fuq ħajti. M'għandek l-ebda dritt misni u m'għandek l-ebda dritt tersaq lejja. L-anġi tal-Alla jiċċirkundawni. Halleluja, u jmexxuni fit-triq sewwa u jipproteġuni. Grazzi Ġesu, jiena mmil rasi lejk mulej. U ngħidlek ħajsir minni skont kemmtek, ir-rida tiegħek isseħħ, is-saltna tiegħek tiġi fuq ħajti. U millum il-qudiem jiena ngħix bħala strument iffavorit minnek. Mhux mill-bniedem mulej, ma favorit minnek qudiemek u quddiem il-bniedem għall-glorja tiegħek bissir. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Amen. Amen. YouTube, Facebook u televizjoni, il-paċi ma'kom. God bless you. Narawkom is-sibt li ġej u l-ħadd li ġej. Ejjew kunu magħna, għandna weekend sabiħ, kellima differenti, kellima midluka bi-spirtu għaddistalla favoriti minn Alla u żgur ħadkunu mbirkin. Narawkom fid-dar tal-Mulej River of Love. Nar is-sib fis-seba ta' flaxija u l-ħadd fil-ħodu flaxxa. Il-paċi ma'kom u l-Mulej kompli jiċċirkudakom bil-favur tiegħu.